Il-Kunsill Konsultattiv tas-Servizzi Finanzjarji ta' Malta nida l-Istrateġija Nazzjonali tas-Servizzi Finanzjarji li tinkludi aktar minn 175 inizjattiva. Din l-istrateġija imbniet mill-Gvern bis-sem attiv ta' aktar minn 100 professjonist li huma attivi fl-industrija u ta' regolaturi. Waqt konferenza li matula saret it-tnedija, ġie spjegat kif is-settur tas-servizzi finanzjarji huwa kruċjali fl-ekonomija għax dan ifisser aktar minn 8% tal-ekonomija Maltija. Lan ta' din l-istrateġija u li jkomplu jissaħħu l-pożizzjoni u riżultati ta' Malta b'mod professjonali u anke konformi mar-regolamenti waqt li tinħoloq sistema finanzjarja diġitali li hija faċli biex tintuża. Il-prinċipji ewlenin ta' din il-viżjoni huma l-ħeffa, l-istandards, is-simplifikazzjoni, l-ispeċjalizzazzjoni u s-sostenibilità. Il-President tal-Kunsill Konsultattiv tas-Servizzi Finanzjarji, Joseph Zammittabona, qal li din l-istrateġija qed issir fi żmien opportun, hekk kif fi żmien li ġej is-settur tas-servizzi finanzjarji għandu jkun mejjun bit-teknoloġija u b'hekk tissaħħaħ il-preżenza ta' pajjiżna fis-suq kompetittiv globali. Intqal il-pandemija u l-gwerra fil-lvant tal-Ewropa u t-tibdil rapidu li ġabet magħha t-teknoloġija qed ibidlu il-mod kif isir in-negozju. Zammittabona sostna li din l-istrateġija sseħħet b'ħidma kollaborattiva bejn is-settur privat, il-Gvern u l-korpi regolatorji. Hemm xi 177 proposti ġifieri u naturalment aħna minn dak il-proposti beħsiebna ġifieri nseħħuhom fi żmien 18-il xahar bejn Lulju ta' dis-sena sa' Deċembru sas-sena d-dieħla. Preżenti għat-tnedija ta' din l-istrateġija kien hemm il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana li qal li din l-istrateġija hija neċessarja biex pajjiżna jibqa' jkun kompetittiv. Il-Ministru Caruana qal li din l-istrateġija tfasslet mill-ħaddiema f'dan is-settur għal ħaddiema stess waqt li l-Gvern qiegħed jissapportja din l-istrateġija sabiex isaħħaħ dan is-settur fil-futur. Hija strateġija li imħejja mis-settur għas-settur, servizzi finanzjarji wieħed mill-aktar settur importanti għall-ekonomija tagħna u dan li qed jiġi varat illum huwa proprju x-xogħol li għandu jsir sabiex inkomplu nassiguraw illi pajjiżna jkollu servizzi finanzjarji aktar b'saħħithom mas-snin li ġejjin. Huwa semma kif mis-sena d-dieħla l-Unjoni Ewropea se ddaħħal fis-seħħ it-taxxa komuni. Intqal il-Gvern Malti mhux se jdaħħal din il-bidla mis-sena d-dieħla minħabba li jridu jsiru t-tibdiliet kbar biex din tidħol fis-seħħ. Għalli dan ifisser li jrid ikun hemm bidla fis-sistema tat-taxxa li ddaħlet f'pajjiżna fid-disajnijiet u saq li din trid issir b'mod gradwali waqt li trid issir ukoll konsultazzjoni mal-partijiet konċernati. Il-Ministru Clyde Caruana qal li l-Gvern se jkun qed jikkomunika mal-Kummissjoni Ewropea u jgħaddi il-pożizzjoni tiegħu. Qal ukoll li din mhux tidħol fis-seħħ fi 3 snin li ġejjin għax is-sistema ma tistax tinqaleb mill-lum għal għada.